Id-diskussjonijiet kontinwi li kienu għaddejjin biex tkun indirizzata il-paga minima kellhom element kruċjali, il-Prim Ministru. Għal dan is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja waqt il-programm One News Breakfast tal-ħamis filgħodu. Kulħadd fehem is-sitwazzjoni u kulħadd ħadem biex jintlaħaq dal-ftehim. Naħseb imma element li kien importanti bejn kulħadd kienet il-politika ta' persważjoni li mexa bija il-Prim Ministru, politika ta' kompromess u politika karizma li jressaq l-isħab soċjali li naqblu. Il-President tal-Forum Unions Maltin, Kevin Bonello, fisser kif pajjiż b'ekonomija li sejra tajjeb wieħed kienet jistenna li jkun hemm din il-bidla. Bidla li tibni fuq oħrajn kif saħaq Joseph Buġejja għax il-pajjiż m'għandux il-problemi tal-imoddi. M'għandniex problemi li qegħdin niddiskutu li ħajkun hawn redundancies jew li ħajżdied il-qatt jew kif ħanamlu l-4-day week, imma dan it-tkabbir ekonomiku u kulħadd l-isħab soċjali kollha qegħdin naraw kif nista' dan il-ġid komuni jitqassam b'mod soċjali u ngħinu l-iktar nies vulnerabbli. Kevin Bonello rimarka li fil-waqt li żieda fil-paga minima mhix se tħalli impatt negattiv fuq l-ekonomija, pajjiżna ta' eżempju b'saħħtu lil pajjiżi ferm ikbar minnu. Tajna eżempju lill-Ewropa kollha fir-realtà għalkemm aħna ċkejknin ta' kif għandu jinħadem id-dialogu soċjali għaliex kien eżerċizzju ta' dialogu soċjali storiku fil-fema tiegħi illi naħseb wassal għal riżultati tajbin fl-istess ħin sibna bilanċ illi jirrispetta il-finanzi tal-pajjiż mingħajr ma nagħmlu ħafna ħsara fuq l-ekonomija.